Il-Fondazzjoni Bank of Valletta tnediet wara 50 sena ta' ħidma u hija bażata fuq 5 pilastri: l-appoġġ lill membri vulnerabbli tas-soċjetà Maltija, it-trawwim ta' edukazzjoni ta' kwalità, il-ħarsien tal-wirt Malti, il-promozzjoni ta' kondotta etika u responsabbli u l-ħarsien tal-ambjent. Il-Chairman tal-Bank of Valletta, Gordon Cordina, spjega ma' TVM News li din il-fondazzjoni ħatkun finanzjata totalment mill-bank sabiex jilħaq dawn l-anijiet. Qegħdin naraw ukoll li permezz tal-fondazzjoni nkunu wkoll nistgħu nikkollaboraw ma' entitajiet bħala madwar il-pajjiż ħalli nilħu l-aħjar effettività possibbli. Il-kap eżekuttiv Kenneth Farrugia qal li l-bank għandu programm ta' attivitajiet marbuta mal-komunità li jinkludu inizjattivi madwar il-vulnerabbli. Insemmi d-Dar tal-Providenza, insemmi l-Malta Community Chest Fund, insemmi l-Caritas. Dawn kollha huma entitajiet li gawdew mill-kontribuzzjoni l-bank ta' għall-opera tagħhom biex ikunu jistgħu jgħinu il-membri tal-komunità naqas ix-xurtjati minnhom. Hemm però setturi oħrajn bħal l-arti u l-kultura li importanti li din nippreservawha għal ġenerazzjonijiet futuri. Il-kap tal-operat Ernest Taġus qal li din il-fondazzjoni se tkompli tappoġġja lin-nies fil-bżonn, tassigura livell adekwat ta' saħħa u kwalità tal-ħajja. Fondazzjoni santuha format legali biex dak li nbeda ikun hemm iktar governanza kif jista' jinvesti il-bank u jagħti lura lis-soċjetà. Mhux biss nagħtu dak li jiġi request lejna wkoll iżda nagħmlu inizjattivi biex inġibu NGOs lejna ħalli il-bank flimkien ma' dawn l-organizzazzjonijiet inkunu nistgħu nieħdu l quddiem livelli ola fejn jidħol sponsorship u investimenti. Żied jgħid li permezz ta' din il-fondazzjoni se tkun qed tingħata attenzjoni speċifika lill-edukazzjoni b'mod holistiku, dan fi sforza biex jistaħħaħ il-litteriżmu finanzjarju u jiġi preservati x-xogħol fis-setturi artistiċi, kreattivi u arkitettoniċi.